Il-Knisja f'Malta flimkien mal-Caritas qed tieħu inizjattiva biex tgħin lil poplu fi Myanmar li ntlaqat mit-terremot devastanti fejn aktar minn 2700 persuna mietu u l-fuq minn 4500 persuna indarbu dan filwaqt li eluf ta' persuni oħra spiċċaw bla saqaf fuq rashom, bla ilma u ikel u bi bżonn ta' ħafna mediċina, shelters ta' emerġenza u faċilitajiet sanitarji. Caritas Malta qed tappella d-donazzjonijiet biex permezz ta' Caritas International tingħata l-assistenza tant meħtieġa f'dan il-pajjiż, speċjalment għall-aktar bżonnijiet bażiċi. Caritas Malta qed tappella d-donazzjonijiet biex permezz ta' Caritas International tingħata għajnuna li se tissarraf f'ikel, ilma, akkomodazzjoni u oġġetti għall-iġene personali bl-aktar immedjat tkun sejħa l-ikel u anke kenna l-min tilef kollox. Id-donazzjonijiet jistgħu jingħataw ukoll lill-kappillani fil-parroċċi biex jgħadduhom lil Caritas Malta. Intant tul il-jum il-poplu kollu fi Myanmar osserva minuta silenzju bħala tislima għall memorja tal-vittmi li tilfu ħajjithom f'dan it-terremot devastanti.